Il-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund wieħed jista' jgħinha b'ħafna modi. Iżda sal-aħħar Sibt ta' dan ix-xahar il-pubbliku huwa mistieden jgħin billi jixtri biċċa arti fl-irkant. Dan l-istazzjon iltaqa' maċ-Chairman tal-Kumitat tal-Arti fi ħdan il-Fondazzjoni L-Hawnhekk Pavia. Ispjega kif din is-sena għall-ewwel darba fl-irkant ħaxejra moderna u se jsir online. L-auction ħajsir b'mod differenti. Aħna bħala kumitat organizzattiv tal-Fine Arts fil-ħdan il-Malta Community Chest Fund Foundation. Tradizzjonalment konna nagħmluh auction fiżiku. Minħabba l-pandemija kellna nbidlu s-sistema, san l-oħra għamilna esperiment u parzjalment irnexxa, però ridna mmorru daqsxejn oltre minn hekk. Illum għandna auction online, għandna website, il-website isimha artsauction.mt. Hawnhekk Pavia spjega kif fost l-oħrajn l-irkant se jkun jikkonsisti f'pitturi ta' artisti lokali u anke skulturi. Fil-website ħajaraw l-arti kollha li hemm li fuqha jistgħu jibbidjaw u jistgħu immedjatament jibbidjaw fuqha, jaraw x'inhu huwa l-aħħar prezz li l-aħħar bid li kien hemm fuq dik l-arti u jridu ovvjament jibbidjaw iktar jekk ikunu jridu dik il-pittura, skultura jew dik il-parti tal-art li huma jixtiequ. L-auction ħajispiċċa fit-28 ta' Novembru, però kull biċċa arti għandha ħin speċifiku x'ħin tispiċċa. Iżda xi ħaġa li tispikka fl-irkant ta' din is-sena hemm set ta' ritratti meħuda mill-mibki Kardinal Malti Prospero Grech. Il-Kardinal Prospero Grech kien dilettant tal-fotografija. U hemm prints, limited edition prints tal-fotografija tiegħu li huma ta' preġu, llum dan mejjed, jiġifieri ma jistgħux isiru iktar minn daw il-prints. U daw il-fotografija tajjeb li minnu dilettant hemm fotografija interessanti ħafna.